noqogħdu naqra mal-labels fil-faġġi li semmejna jiena u inti. Jista' jkun, mhux jista' jkun, hemm tendenza li sa 20% possibilment ikun hemm żball fin-numru ta' kaloriji li kitiblek. Żball jew żball apposta. Mela jekk pereżempju oġġett inti minn għalik li jkun fih 1000 kalorija, 20% aktar jista' jkun li fil-verità fih 1200. Issa, jiena u inti kemm darba tkellimna li kaloriji mhux kollox Karl. Għax il-protein, mela pereżempju laħam abjad, laħam aħmar, ħut, u anke l-fiber, inti mhux li kemm tara qabel ma tiklu kemm fih kaloriji, għax fis-sistema tagħna fosthom meta jiġi digested, tajjeb, dan ħafna minnu il-proteini u l-fiber mhuwiex se jinżamm kollu. Mela bejn wieħed u ieħor madwar 25% ma jinżammx. Mela jekk pereżempju jiena minn chicken breast tal-mod tal-kelma ħadd ejja nivvinta chicken breast enormi, ħadd 1000 kalorija, madwar 25% minnhom dawk laqqas biss żammhom ġismi stess. Ġifieri jiena flok 1000 ħadd 750.